Ir-riżoluzzjonijiet jistgħu jkunu farsa, jistgħu jkunu illużjoni, sejħilhom li tixtieq. Għalfejn. Qabel xejn jiena Mattejus Grasso minn New Better Life u matul dawn l-aħħar snin illi jielna ngħinu nies li jgħixu Malta biex jitilfu x-xaħam, biex jittownjaw, biex jtejbu saħħithom, smajna ħafna l-istorja ta' nies illi jgħidulna illi marru l-ġim f'Jannar wara ftit ġranet kienu diġà waqfu. Saħansitra hemm min jgħidilna, ma nafx inti ġratlek x'ukoll, illi għamel xi membership ta' 3 xhur, 6 xhur jew anke sena u bilkemm marru. U dan għalfejn jiġri. Għax ir-riżoluzzjoni hija moda, ir-riżoluzzjoni hija kalendarju, bħal huwa kalendarju li inti tgħid li ħanibda minn nhar it-tnejn. Dik b'daqshekk mhijiex deċiżjoni, id-deċiżjoni trid tiġi mill-fatt li tittajt jiena xbajt minn kif qiegħda jew qiegħed illum u rrid nibidel. Pereżempju xbajt li ħwejjeġ ma jiġunix, xbajt inħoss ajmalem ajmalaw, xbajt naqta' nifsi imbagħad biex naqfel lazz. Ma nistax nilbes il-ħwejjeġ illi għandi fil-gwardaroba jistennewni hemm. Tittajtina xbajt u rrid nimbidel. Issa wasal il-bżonn illi nagħmel il-bidla. U imbagħad importanti taħseb ukoll fejn tixtieq u fejn trid illi tasal. Tgħid jiena nixtieq nilbes sizes iżgħar, nixtieq nidher aktar konfidenti, nixtieq ikolli iktar dak iċ-ċertu sens ta' relief, kif jgħidu bl-Ingliż, dak iċ-ċertu sens li ma nħossx ġieħ, li nifunzjona aħjar, illi nħossni aħjar, is-self-esteem tiegħi jkun aħjar, jistgħu jkunu biżibilju ir-raġunijiet tiegħek personali għalfejn titlaq minn fejn qiegħda llum u fejn tixtieq tasal biżmien. Mela iktar milli moda, importanti li jkunu sistema ta' drawwiet illi inti affarijiet li ħatidra tagħmel biżmien illi daw ħajatuk riżultati mhux fis-sena ġdida biss iżda ġurnata wara l-oħra u ġimgħa wara l-oħra. U forsi għalhekk ħafna Maltin jażlu l-New Better Life għax aħna mill-ewwel ġurnata nibdew mill-ewwel meeting illi jkollna naħdmu fuq il-mentalità. Mhux nibdew naħdmu fuq kif tagħmel l-exercises u x'għandek tikol u x'ma tikolx, dak jiġi wara fuq il-mentalità, fuq l-aspett psikoloġiku illi għandna bżonn niżviluppaw biex verament jaslu dawn ir-riżultati. U jekk inti tixtieq, jekk inti taħseb illi wasal il-bżonn, illi trid, ħanerġa' ngħidha, illi trid mhux ġast xewqa għax aħna nistgħu naħdmu biss ma' min verament irid jinbidel. Sfortunatament m'għandniex ħin u laqqas għandna biżejjed spazju għal min għadu jtella' wejn niżżel. Però jekk int konvint jew konvinta illi wasal il-bżonn li verament trid tinbidel, tista' tkellimna fuq 99003909, 99003909, jew tibatilna Facebook message aħna New Better Life, New Better Life jew issibu lili personali Mattejus Grasso, ħalli anke jekk hemm bżonn inkellimkom qabel dal-istess interview, meeting seħlu li trid, illi waqtu ħanaraw jekk is-6-week challenge illi ħankomplu mill-aħħar ġimgħa ta' Deċembru għal min minnkom speċjalment ma jemminx bir-riżoluzzjonijiet jew inkella għal min irid jevita dak iċ-ċertu sens ta' ġen illi normalment ikun hemm f'Jannar biex niltaqgħu ħannaraw jekk il-programm joċċalikom jew le. Jekk jottalikom, aħna nofrulkom post ħalli bħal ħafna Maltin illi nistgħu naraw il-bidliet tagħhom fir-ritratti u fl-istejjer illi jaqsmu magħna inti wkoll tibda tagħmel il-bidliet illi trid. Mhux fis-sena ġdida biss, iżda l-bidliet ħadkun qiegħed tħosshom ittejjibhom ġurnata wara l-oħra, ġimgħa wara l-oħra, xahar wara xahar. Għax is-soluzzjoni għall-2020 mhux ħadkun riżoluzzjoni ġdida fil-21 imma ħajkunu drawwiet, support u anke dak li bl-Ingliż jgħidulu accountability illi jiġifieri aħna l-coaches professjonali ħankunu qed naraw u nkejlu r-riżultati li qed iġġib ħalli fejn hemm bżonn nirranġaw, nibdlu jew inkella ngħidulek keep it up ibqa' dejja fit-triq it-tajba tiegħek. Għaldaqstant jekk wasal iż-żmien li tinbidel, kellimna fuq 99003909 jew ibatilna Facebook message u aħna looking forward il ngħinuk tinbidel ukoll. Jien Mattejus Grasso nawguralek is-saħħa u sena ħafna ħjar mis-snin kollha l-oħra li kellek qabel. Awguri!